Lura l-programm sa nofsinhar fattilkom fil-bidu se niltaqgħu issa ma' David Spiteri Ġinġel li huwa konsulent finanzjarju u miegħu se nitkellmu dwar il-pensjonijiet li jinteressaw ħafna lill-udjenza li konna fil-għodu u xek. David, mela ħanibdew. Grazzi l-telespettaturi tiegħek. Illi segwuna. Mela ħanibdew daqsxejn fuq dawn il-pensjonijiet. Kif wieħed jista' jippjana għal-pensjoni. Allura ħan indirizzaw l-iktar il-dawk li qegħdin fit-truf ħanejtek biex jaqbdu l-pensjoni. Anyway, ma dit taħseb għalija minn qabel. Taħseb għalija qabel, ġifieri kważi huwa diffiċli biex taħdem ma' nies li waslu fit-tarġa tagħhom biex ngħidlek biex jirtiraw għax id-deċiżjonijiet ikunu ttieħdu u jekk ittieħdu deċiżjonijiet li kienu forsi mhux l-aħjar deċiżjonijiet huwa diffiċli biex iddawar ir-rotta. Issa, jiena nirrepreżenta l-ġemma, ġifir il-ġemma. Intellaw il-website ta' www.gov.mt. Lemma, ekbiss imma. U sib ġemma. U sib ġemma. Ġemma hija il-plattaforma fuq edukazzjoni finanzjarja tal-gvern. Waħda mill-pilastri ta' informazzjoni u komunikazzjoni tagħna hija il-pjanar għal-futur tiegħek, partikolarment għal meta tiġi biex tirtira. U dan huwa importanti ħafna għal numru ta' affarijiet. L-ewwel waħda il-perjodu tal-irtirar jiżdied qiegħed. Kull ġurnata li tgħaddi jiżdied bil-minuti, ġifieri llum fl-2020 raġel jirtira ta' l-longevity ġifieri kemm jgħix persuna hija ta' 79 sena u mara ta' 84 sena. Ma tantx immorru lura, immorru lura fin-nofs is-sebgħinijiet kienet ħafna inqas minn hekk, 66 għar-raġel u 70 għall-mara u hekk immorru 30-40 sena l-qoddim unisex, ġifiri kemm ir-raġel u l-mara se jiżdiedu b'xi 6 snin. Ġifiri il-perjodu dejjem jiżdied. Sa meta tirtira sakemm tiġi biex tħalli din id-dinja dejjem għandek. Dejjem qed jiżdied. Infatti llum wieħed m'għadux jitkellem fuq xuħija per se. Il-persuna x-xuħija naqsmuha fi tlieta. Xuħija żagħżugħa li hija bejn is-60 u s-70, xuħija bejn 70 u 75 u xuħija old. U għalfejn qegħdin nagħmlu dan id-differenzjazzjoni għax persuna li llum qed jgħix sa 70 sena, qisu persuna fit-tmenijiet, fil-bidu ta' tmenijiet li kien jgħix sa 50 sena. Mela l-aspettattivi tal-persuna li huwa fis-sittinijiet illum huma tali li jippretendi l-persuna li jekk kellu kwalità ta' ħajja, dik il-kwalità ta' ħajja sa jkompli biha. Issa, waħda mill-istħarriġ li nagħmlu aħna, numru ta' stħarriġ, jidher li il-pubbliku fil-maġġoranza tiegħu mhux neċessarjament jaf kif taħdem is-sistema tal-pensjoni tal-Istat. U għaldaqstant jista' jkun li meta jiġu biex jippjanaw il-futur tagħhom għal meta jirtiraw jieħdu deċiżjonijiet ħżiena bbażati fuq informazzjonijiet ħżiena li jista' jkollhom impatt qawwi fuq il-kwalità tal-ħajja tagħhom meta il-perjodu tal-irtirar jasal. Tajjeb li nibdew li il-pensjoni kif hija ddiżinjata s-sistema tal-pensjoni f'Malta. Il-pensjoni, dħul mill-pensjoni, mhuwiex iddiżinjat li jkun qrib lejn il-dħul li kellek meta inti kont impjegat. Ġifieri hemm qabżaw sa nipprova nagħti xi eżempji. Pajjiżi oħrajn għandhom sistemi differenti, però tajjeb li wieħed jgħid ukoll li pajjiżi oħrajn il-kontribuzzjoni tkun ħafna iżjed għolja u aħna xi kultant ninsew li il-pensjonant Malta għandu ħafna benefiċċji li jista' jigawdi minnhom li huma barra s-sistema tal-pensjonijiet, il-saħħa hija b'xejn, il-mediċini numru minnhom huma b'xejn, eċetera, eċetera. So wieħed tajjeb li dħul ma jħares lejh biss mill-pensjoni. Having said that, il-sistema tal-pensjoni ta' Malta hija bbażata fuq dak li aħna nsejħulu pay as you go. Xi jfisser? Jfisser li l-kontribuzzjonijiet li nħallas jiena dak it-10% li nħallas jiena fuq il-paga
bażika. Il-bolla biex niftehmu. Il-bolla, dik inħallasha jien fuq il-paga bażika, ġifier Sewa. għandi allowances, hekk għandi bonuses, Sewa. hekk Dawk għandi ma overtime, tinquadrax. dawk ma jidħlux, inħallasha fuq il-paga bażika. Dik hija bbażata fuq dak li nsejħulu maximum pensionable income, issa tajdi da xjaħbad. Mela, inti ma tħallas il-10% tal-kontribuzzjoni tiegħek il-bolla fuq id-dħul kollu tiegħek, inti tħallas sa ċertu ceiling. Issa hemm żewġ. Sa ċertu ceiling imma sal-paga tiegħek. Le, ma tħallax sal-paga Le? tiegħek, ġifieri nagħtu eżempju ċar. Mela hekk jiena ġieħ l-argument għandi 59 sena u qiegħed naħdem, jien hemmhekk għandi sistema ta' pensjoni li hija daqsxejn differenti minn dawk in-nies li twildu mill-1962 il-qoddim. So nsemmi iż-żewġ eżempji. Mela, hekk jiena twilied bejn it-52 u l-61 u l-paga tiegħi għal l-argument hija 30,000 euro, nivvinta, all right? Jien ma nħallax il-10% fuq 30,000 euro u l-pensjoni tiegħi mhijiex iż-żewġ terzi ta' 30,000 euro. Is-sistema ma taħdimx hekk. Is-sistema għandha ceiling. Fil-każ ta' dan il-cohort tal-età, is-ceiling huwa bejn wieħed u ieħor 18,500. Alright, mela inti il-bolla li tħallas mill-paga tiegħek huwa sa dak is-ceiling. Fuq dak it-18,000. Fuq dak it-18,000. Jekk qed taqla iżjed, xorta tħallas fuq dak it-18,500. Issa inti ma tuħux il-full ta' dak it-18,500, għakin insir daqxin tekniku waqqafni għaxin kunet namel ta' disprezz lejn Mela jina għandi, ħana nifimx sew, mela jina għandi paga ta' 30,000 fis-sena. Iva. Sewa, imma il-10% li jirrit nikkontribwixxi bħala bolla jasal biss fuq it-18,000 qed ngħidu. Issa, meta tiġi biex tinħadem il-pensjoni, se tinħadem fuq żewġ terzi ta' 18,000. Iż-żewġ terzi ta' 18,000. Il-massimu li tista' tieħu huwa 12,500. All right, ġifier mela għannuħdu l-istampa. Hekk qiegħda għaliex hemm xi ħsieb. Dik hija sistema. Ma kif qed ngħidu ġifieri Malta hija differenti minn pajjiżi oħrajn tiġi ġifier kalkulata b'mod ieħor. Għaliex m'għandhomx welfare state, m'għandhomx daqstant ġifier kontribuzzjoni. Imma aħna għall-inqas il-fatt li qed nieħdu dawk biss minn fuq il-paga, għandek imbagħad mediċina b'xejn ħafna drabi, għandek is-servizzi soċjali b'xejn, l-edukazzjoni b'xejn, allura speċi qisu wieħed ipatti mal-ieħor. Iva, huwa kollu minnu sa ċertu. U dan il-cohort ta' min twieled bejn 52 u 61. Issa, mela, però il-fatt jibqa' li inti minuta qabel ma rterajt kellek dħul ta' 30,000, minuta wara rterajt massimu ta' 12,500. Mela jekk inti ma preparajt ruħek, il-probabilità li se jkun hemm ċertu affarijiet li titnaqqashom mill-ħajja. Jekk kont issifer kull sena pereżempju. Tipprioritizza fuq. Ma tantx tista' tagħmilha. Issa, il-cohort li twilet wara il-twilet 62 l-qoddim, għax dawka jirtiraw iktar fit-tard, il-massimu, il-maximum pensionable income għandu formula li jiżdied bir-rata tal-inflazzjoni u r-rata tal-inflazzjoni fil-paga. Mela dan il-massimu huwa iżjed għoli mill-massimu ta' dawk li twildu bejn 51 u 62. Ma l-kontribuzzjoni l-istess? Il-kontribuzzjoni hija l-istess, però fil-massimu huwa iżjed għoli, mela jekk nuħdu minn twiled fit-62, il-massimu hija bejn wieħed u ieħor 25,000, mhux 18,000. Mela 10% inti jekk qed taqla iżjed mill-25,000, m'intix qed tħallas 1,800, qed tħallas 2,500, mela tħallas iżjed kontribuzzjoni. Sewwa. Alright? Li jirrifletti fil-pensjoni. Mbagħad meta tiġi. Tixna nagħtu ċans li telespettaturi jekk jixtiequ jagħmlu kuntatt magħna forsi għandhom xi diffikultà jistgħu jċempluna fuq 22-913-913 jew inkella 22-913-914. Mela, qegħdin ngħidu illi qegħdin qasmu il-popolazzjoni minn twieled hekk, issa minn twieled minn l-1962 lem, allura il-massimu tiegħu
li l-pensjoni li ħajkollu ġifieri tkun 25,000 qed Żewġ ngħidu. terzi dejjem biż-żewġ terzi. ta' Dejjem bejjem- 25,000. U żewġ terzi ta' 25,000 dejjem jifisser jekk inti intelligibli Għall-issa. għal-massimu. Għak ħallas il-bolol kollha ġifieri. Ħallas il-bolol kollha, il-bolol huma fuq l-ola livell, ġifieri jiddependi. Xi tkun ħallas. Issa fejn ngħidu da kollu. Għax ir-realtà hija li jekk imullu minn fejn bdejt, li din ngħixu iżjed, din ngħixu aħjar, din nippretendu li anke meta nkunu fis-sittinijiet nippretendu l-istess kwalità ta' ħajja mhux hekk li kellna qabel. Wieħed mela jrid jara u Kif jipprepara jipprepara u u jippjana jippjana. qabel. Ħammorru għal telefonata. Hello? Hello, bonġu, biex kellem il-senjor, please. Bonġu, Sinjur Iva, qed nisimgħuk. Ħanajdlek, jiena twilib fil-63. Iva. Mela f'dan. Bonġu. Ejva, qed nisimgħuk, qed Bonġu. nisimgħuk. Eħe. Mort Għajdilna. il-Labor Office ta' Bekir Kara, iċċekja li l-bolol. Eħe. Issa, li għallin ta' 61 toħroġ. Mela, Tirtira. għandu raġun. Mela, is-sistema hija ddiżinjata u din ma tagħmilx differenza għall-etajiet. Is-sistema hija ddiżinjata. Bye. Grazzi Ismana inti. fuq il-television. Is-sistema hija ddiżinjata lekk inti għandek 61 sena u tilħaq l-40 kontribuzzjoni, l-40 sena kontribuzzjoni, li fi ħallast il-kontribuzzjonijiet kollha, inti tista' tirtira qabel il-data tal-irtirar tiegħek. F'dak każ is-sinjur hija 65 sena. Għax twilet fis-60. Suppost ġifieri jirtira ta' 65. Iva, imma jista' jirtira qabel. Però l-istat ma jridekx tirtira qabel. All right. Għat jgħidlek isma' inti dak qed tirtir, l-istat jridek tkun iżjed produttiv u jridek tkun tibqa' ħaj biex ngħidlek fis-suq. Allura jekk inti tuħu dik ix-xelta li tajt isma' jiena ta' 61 l-40 sena ħdimthom issa jrid nuħu pjaċir. Tista' tuża dal-mekkaniżmu, però ma tistax taħdem. All right. Xej, la part-time xej. Xejn, ġifieri tuħu l-pensjoni, però ma tistax taħdem. Ġifieri dik l-ewwel għażla, hemm xi għażla oħra, l-għażla l-oħra jibqa' jaħdem. L-għażla l-oħra hija li jibqa' jaħdem. Infatti tant kemm nixtiequ lil persuna tkompli tkun produttiva fis-suq li daħħalna sistema biex ninċentivaw in-nies jkomplu jaħdmu bejn il-61 u l-65 sena. U il-sistema hija inċentivizzata li jekk inti taħdem bejn 62 sal-65 li hemm 4 snin, il-pensjoni tiegħek tiżdied 23%. Astra. U kienet anomalija qabel li jekk tibqa' taħdem ma fil-pensjoni ma tiżdidlek. U dika kienet waħda mill-affarijiet li tbidlet fil-bidu tal-riformi fil-2007 min kienet jaħdem fuq ir-riforma qal isma' da mussow aħna n-nies jaħdmu jridu mhux taqtawlhom qalbhom billi jieħlu fid-dinja tax-xogħol. So issa morna kif qed ngħidu mhux l-estrem ieħor, morna l-anglu ieħor li aħna rridu n-nies jkomplu jkunu produttivi. 4 snin oħra mal-pensjoni tiegħek. Iva. Apparti li tibqa' tieħu dik il-paga sħiħa. Iva, u sa tuħu 23 u jekk għal-ħares għat-TGNS il-partner jew l-spouse tiegħek il-pensjoni ta' suċċessjoni, il-widow's pension, sa toħodha sa tinkludi dak it-23. Iva. Prosit. Ma jkollna nieqfu għaw, suġġett interessantissimu nafu li anka intkom qiegħda jinteressakom, però aħna nkomplu il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin ma' Sur David Spiteri Ġinġel. Grazzi għal-darbohra, jiena ħanqum minn hawnhekk issa u mmur ħdejn Andrew biex nitkellem.